Il-Prim Ministru Joseph Muscat tenna li min nhar is-Sibt jibqa' d-dar u ma jivvutax fl-elezzjoni tal-kunsilli lokali ikun qiegħed jagħmel pjaċir lill-kap tal-Oppożizzjoni. F'intervista fuq One Radio tenna li l-gvern tiegħu huwa wieħed li jisma' u għalhekk fejn hemm messaġġ jingħata dan jista' jintbagħat b'modi oħra. Inti tibgħat messaġġ billi ma tmorx tivvota meta jkollok gvern li ma jismax. Meta għandek gvern li jisma' tista' tibgħat il-messaġġ billi titkellem u mhux billi ma tmurx tivvota. U iva tweġġa' kemm tweġġa' lil dawk il-persuni li qed jiddeċidu li ma jmorrux jivvotaw, l-uniku pjaċir li ħajkun qegħdin jagħmlu huwa lill-kap tal-Oppożizzjoni. Il-Prim Ministru spjega kif il-Gvern se jniedi proġetti pilota bilan li titjib l-infrastruttura ta' pajjiżna fosthom it-toroq. Tkellem dwar kif mal-Prim Ministru Taljan Matteo Renzi se jinawgura l-proġett tal-Interconnector u fil-waqt li jagħmel referenza lejn diversi investimenti li tħabbru dan l-aħħar qal li hemm oħrajn. Iżda dawn jitħabbru biss meta kollox ikun finalizzat. Żied li huwa minħabba din il-ħidma u ħafna iktar li qed jagħmel dan il-Gvern li l-vot tas-Sibt għandu jkun wieħed ta' kuraġġ lejn it-tmexxija ta' pajjiżna. Mistoqsi dwar il-kaċċa, il-Prim Ministru reġa' iddikjara vot iva. Jien ħankun qed nivvota iva għax nemmen li Gvern ta' Malta kemm illum kif ukoll għadha għandu jkollu dritt li jiddeċiedi u jekk japplikax id-deroga jew le fuq kriterji xjentifiċi. Fuq kollox għamilha ċara li r-riżultat ta' nhar il-Ħadd huwa wieħed li se jkun rispettat ikun x'ikun ir-riżultat. U hawn kellu messaġġ ċar ħafna. Kemm jekk tgħaddi li jkun hemm kaċċa fir-rebbija, kif ukoll jekk tgħaddi ma jkunx hemm kaċċa fir-rebbija. Xogħol f'dan kollu minn nhar il-Ħadd il quddiem ħajkun illi nara li d-deċiżjoni tal-poplu tkun rispettata fejn mhijiex free for all. U mhux ħanittoleraw żies. Jekk ikun hemm żies, nerġa' nagħlaq jien stess il-kaċċa fir-rebbija. Kif ikolli dritt li nagħmel jekk ikun hemm min joqgħod jikser il-liġi.